Mela, mistoqsija oħra popolari daqsxejn mhux ħażin jgħiduli isma' jekk jiena nagħmel dik in-nofsija exercise illi inti tant issemmi u tirrakkomanda jkun biżejjed u xek biex niċċaqlaq. Mela, sabu illi anka jekk aħna matul il-ġurnata ħafna mill-ħin qataw bil-qiegħda, dik hija problema għaliha fl-ima sens. Jiġifieri, minkejja li l-exercise tajjeb u sew, tajjeb jiġifieri qed ngħidu li aħna permezz tal-exercise ħan nitilfu x-xaħam, ħansuna aħjar, ħanoqdu aħjar bil-lej, ħanlibsu sizes iżgħar, il-bikin ħajqodilna aħjar, eċetera, eċetera. Però sabu illi in terms ta' saħħa, jekk il-bqija tal-ġurnata nkunu bil-qiegħda, dik hija problema innifisa illi jridu nittakiljawa separatament. Jiġifieri, minkejja li huwa dejjem aħjar li nagħmlu l-exercise, x'jagħmlu bqija tal-ġurnata ħajkun importanti ħafna wkoll. U mhux bil-forsi jkunu affarijiet komplikati bħal pereżempju min jgħidlek isma' mela kull sija u għal-mod tal-kelma għamel naqra jogging jew inkella mur mixja ta' 5 minuti. Min għandu dak il-lussu ngħidlu go ahead, però nafu biżejjed illi anke biex inkunu produttivi ma jistax ikun qogħdu nifqu kull 2 minuti waqt li qed naħdmu pereżempju. Allura xi ħaġa aktar realistika pereżempju tkun illi inti iktar ma tista' tqatta' ħin bil-wifqa, ngħidu aħna l-mod tal-kelma jien naf qed tuża l-computer, qed tuża l-laptop u toqgħod bil-wifqa pereżempju. Jekk inti għal-mod tal-kelma wasalt biex tnaddaf it-tazzi, tnaddaf il-blatti, naturalment fak ma tuża dishwasher, tista' taħsilhom bidejk għax daw id-differenzi żgħar illi jsiru fit-tul ta' żmien, tajjeb jiġifieri ħajsir ġurnata wara l-oħra, in the long run ħajħallu differenza kbira iva anka fejn jidħol il-fat loss. Mela mhux biss ħajkun aħjar għal saħħitna illi aħna ma bqajniex kważi l-ħin kollu bil-qiegħda, imma anka dik tikka differenza ta' kuljum fuq 365 ġurnata tas-sena ħajħallu differenza kbira. Allura l-parir tiegħi llum huwa dan. Ma nifqux biss billi ngħidu iva jien għamil dik in-nofsija llum biżejjed, imma naħtfu kull opportunità biex niċċaqalqu xi ftit. Għax meta ħa niċċaqalqu ħajjejna mhux lilna biss personali, imma ħajjejna anka lil ta' madwarna kif dejjem insemmi ġifieri kull deċiżjoni li nieħdu ħatkun għalina u għal dawk kollha li nħobbu li speċjalment ngħixu magħhom jew niltaqgħu magħhom ta' kuljum. Il-ħadd it-tajjeb u nerġgħu niltaqgħu m'għandhomux.